Il-qari huwa attività personali daqskemm pubblika. Il-palk ħieles, dak li bl-Ingliż jissejjaħ open mic, huwa pjattaforma tajba sabiex awturi ġodda, emerġenti u stabbiliti jaqsmu xogħolhom fil-pubbliku quddiem udjenza f'ambjent informali bħalma tfissrilna li Lul. Il-terminu palk ħieles jirreferi għal dak li bl-Ingliż nafuh bħala open mic. Huwa spazju miftuħ kif jgħid l-isem stess palk ħieles illi jistieden fih nies differenti minn oqsma differenti fil-fatt biex jagħtu il-prestazzjoni tagħhom. U meta qed ngħidu nies minn oqsma differenti x'infissru biha? Jista' jkun xi ħadd li jikteb il-poeżija jew il-proża li jiġi jaqra quddiem udjenza, imma jista' jkun ukoll xi ħadd li jdoq jew jagħmel stand-up comedy, jew irid jgħid xi aneddotu pereżempju, jew anki dak li jkun jista' jaqra xogħol ta' ħaddieħor. Jiġifieri purament huwa spazju miftuħ illi dak li jkun iħossu komdu fih li jesprimi lilu nnifsu biex jaqsam il-kitbiet kif qed ngħid il-mużika jew xi prestazzjoni oħra illi jkun jixtieq. Il-palk ħieles ma bedix ma' inizjament biex ngħidlek, kien hemm entitajiet oħra illi ħarġu b'din l-idea b'dan il-kunċett li jkun hemm mikrofonu, jkun hemm ħin allokat u dak li jkun jesprimi lilu nnifsu. Fost l-oħrajn nistgħu nsemmu lill-Poeżija Plus pereżempju illi kienet tagħmel dawn it-tip ta' laqat. Però tajb li ngħidu illi fl-2016 dak iż-żmien għadni niftakar f'inizjament kien hemm Antwan Kassar illi dak iż-żmien kien ukoll jgħix barra minn Malta u kien jattendi ta' spiss dan it-tip ta' palk ħieles u kien qalilna għaliex ma nibdewx norganizzaw aħna bħala inizjament. U minn hemmhekk nibted din l-idea u jkolli ngħid illi inizjament fil-fatt tat spinta lil dan il-kunċett u llum il-ġurnata huwa gostu pjaċir tagħna li naraw jimbtu palkijiet ħielsa oħrajn madwar Malta u anke Għawdex fil-fatt għaliex importanti li anke jkun hemm spazji differenti kultant anke blaqta differenti li fihom dak li jkun kif qed ngħid ikun jista' jesprimi lilu nnifsu. Il-palk ħieles naħseb huwa spazju ideali biex dak li jkun anke jkun għadu jibda jikteb jittestja l-kitba tiegħu biex ngħid hekk. Dak li jkun jista' jiġi jaqra u jara kif l-udjenza iġġarrab dak ix-xogħol, tirċievi dak ix-xogħol u fil-fatt imbagħad wara ħafna drabi dak li jkun jitkellem mal-udjenza, il-kittieba, il-performers jitkellmu flimkien u jaraw dak li jkun, jiġifieri ħafna drabi anke dak li jkun jagħti pariri sinċira fuq il-mod kif wieħed jaqra, fuq il-kitba nnifisha. U dan huwa spazju allura ideali fil-fatt għal min għadu jikteb għal kittieb anke emerġenti, naturalment emerġenti ma jfissirx li neċessarjament huma żgħar fl-età, jista' jkun xi ħadd ikbar fl-età illi forsi għadu jibda jikteb, u għalhekk huwa spazju li fih jitħaltu anke kittieba emerġenti ma' dawk stabbiliti u kultant ukoll udjenzi li jiġu sempliċiment biex jisimgħu fil-verità. Il-palk ħieles ta' Inizjamed jiġi organizzat f'imkejjen differenti madwar Malta u Għawdex minn barijiet, sa teatri, sa spazji oħrajn illi dak li jkun jissuġġerilna kultant dejjem bajnejna miftuħin aħna biex naraw fejn ikun post ideali biex nagħmlu dan il-palk ħieles. Dak li jkun jista' kif qed ngħid jiġi mingħajr ma jkollu għalfejn jibbukja qabel, jagħtina ismu kif ikun hemmhekk u skont l-ammont ta' nies illi jkollna mbagħad nallokaw ħin partikolari daqqa 3 minuti, daqqa 5 minuti. Ħafna drabi wkoll fil-palk ħieles ta' Inizjamed ikollna mistieden jew mistiedna speċjali illi
ikollhom ftit iktar ħin mill-oħrajn, ġeneralment ikun xi ħadd li forsi għadu kemm ħareġ ktieb, jew xi ħadd li kollu xi performance partikolari li nafu li tkun interessanti jew idoq xi ħaġa partikolari u bekk ukoll kollna ftit attenzjoni anke spotlight biex ngħidu hekk fuq xi ħadd partikolari. Inizjattivi bħal dawn huma importanti għall-iżvilupp tal-ilsiem Malti għaliex l-ewwel nett fihom permezz tagħhom niltaqgħu anke ma' kittieba ġodda jew ma' performers ġodda. Ġifieri kemm il-darba kun hemm xi ħadd li jiġi għall-ewwel darba mistħi jew mistħija u taqsam ix-xogħol għall-ewwel darba u dak ikun ta' sodisfazzjon kbira lina li inizja medu l-palk ħieles tagħha iservi ta' pjattaforma għal min anke għadu qed jibda jaqsam ix-xogħol tiegħu. U barra minn hekk anke sabiħa din is-simbjożi ta' kemm tal-Malti u anke tal-lingwi oħrajn li anke jiddakru minn xulxin f'dan is-sens u fl-istess waqt ukoll allura narfu anke r-rikkezza tal-Malti u naraw ukoll kif jista' jikber mhux biss permezz tal-kitba nnifisha imma meta dik il-kitba tiġi mleħħna u mogħtija l-ħajja b'dan il-mod. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.